Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia attakka lill-Gvern għaliex skontu qed jinjora oqsma milquta mill-COVID-19. U għal dan il-ħadd filgħodu f'diskors fuq il-midja nazzjonalista. Il-Gvern qed jitkellem biss fuq iċ-ċifri tal-pajjiż bħala totalità. B'kuntrast għal dak li qal Adrian Delia, il-Gvern qed iħallas 800 euro f'paga lil 60,000 ħaddiem li ġejjin minn oqsma bħat-turiżmu, trasport, divertiment u setturi oħra milquta mill-impatt ekonomiku kawża tal-COVID-19. Dan minn barra 50,000 ħaddiem ieħor fil-manifattura u l-ħwienet li se jitħallsu ġurnata paga li jistgħu jitilgħu għal jumejn. In-nefqa b'dawn iż-żewġ miżuri biss diġà tlaħħaq kważi 70 miljun euro. Min barra dan, il-Gvern qed jalloka wkoll 700 miljun euro ieħor f'differimenti tat-taxxa u 350 miljun euro f'garanziji ta' self lill-banek. Miżuri li skont tħarriġ tas-Sunday Times 69% tal-Maltin jemmnu li bihom il-Gvern qed jamministra tajjeb is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna f'dan iż-żmien ta' sfida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.